Żewġ esperti Taparsi li nstab li lanqas kienu jkwalifikaw għax-xogħol li ngħataw fl-inkjesta tal-isptarijiet spiċċaw tħallsu f'daqqa mal-450 euro fis-siegħa bl-approvazzjoni tal-Maġistrat inkwirenti Gabriella Vella. Dan wara li espert ewlieni u project manager l-Irlandiż Jeremy Harbinson li kienu ssuġġerihom talab biex jitħallsu brati kummerċjali kif jisħaq taħt ġurament fl-affidavit tiegħu tal-10 ta' Frar li għadda. Din l-informazzjoni dwar ħlasijiet toħroġ mir-rapport finali fejn iżjed minn hekk jirriżulta li dawn it-Taparsi esperti Callum Coulter u Zara Melody iddikjaraw huma stess bl-aktar morta pert fil-medja li ma kienx jistħoqilhom il-ħatrit li nataw. 8 xhur u nofs qabel tqabbad fl-inkjesta, Coulter kien għadu kemm sar chartered accountant. Imbagħad f'intervista fil-15 Ottubru tal-2021, iżjed minn sena wara li beda jaħdem fuq l-inkjesta tal-isptarijiet, Coulter stqarr li qatt ma kellu l-esperjenza f'dan il-qasam u li għalih dan kien kollu ġdid. Għaldaqstant Coulter lanqas fehem l-implikazzjonijiet serji tad-dikjarazzjoni pubblika tiegħu bħala espert f'waħda mill-akbar investigazzjoni f'pajjiżna għal xogħlu Coulter x'aktarx tħallas mill-qorti somma ta' madwar 271 euro fis-siegħa. Min-naħa l-oħra Zara Melody ħatret esperta tal-qorti fit-12 ta' Settembru tal-2023 meta l-abbozz tar-rapport finali tal-esperti kien lest. Ibdiet l-apprentistat tagħha fis-settur tal-IT fil-bidu ta' dik l-istess sena l-2023. L-istess Melody kienet intervistata dwar l-apprentistat tagħha fejn ammettiet li ma kienx tħobb l-iskola u għażlet li tmur għall-allima sportiva, speċifikament tal-hawn. Imbagħad bdiet l-apprentistat tagħha fl-IT fejn kienet qatt 4 tim xogħol u ġurnata tistudja. Bdiet mill-bidu għax ma kellha l-ebda idea fuq l-IT. Jiġifieri esperjenza ta' xejn lanqas u qalet li dina trid tiksibha. Iżda 9 xhur wara ħatret fuq l-inkjesta tal-isptarijiet fit-tim ta' Digital Examiners tal-kumpanija Ansec IA. Għalhekk dan hu każ ieħor fejn l-hekk imsejħa esperta ma seta' qatt ikollha esperjenza meħtieġa u relevanti għal każ kif irrakkomandaw standards internazzjonali u l-linji-gwida tal-Kunsill tal-Ewropa. Minkejja dan il-Maġistrat Vella tat il-barka tagħha biex din titħallas bil-176 euro fis-siegħa. L-istqarrijiet pubbliċi ta' Coulter u Melody jirredikolaw mhux biss l-inkjesta li ħadmu fuqha imma wkoll il-qorti u s-sistema ġudizzjarja f'pajjiżna b'mod ġenerali. Mhux magħruf jekk tal-ħlasijiet biz-zalza li faċilment jitqisu bħala miżappropriazzjoni ta' fondi pubbliċi flimkien ma' iżjed abbużi sfaċċati u pruvati u mhix se jintalbu jitħallsu lura.